Il-membri tal-Kabinett Laburista jinsabu b'sarima maħalqhom wara dak żvelat minn gazzetta lokali l-ħadd dwar il-politiku prominenti fil-Partit Laburista li allegatament kien involut fl-attentat ta' serqa kbira fuq bank lokali 10 snin ilu. Qabel ma bdiet laqgħa tal-Kabinett, Netnews staqsa lill-Prim Ministru jekk hux kondu jaħdem ma' membru tal-Kabinett li qed jiffaċċja allegazzjonijiet serji bħal dawn skont l-informazzjoni li Vince Muscat tal il-Pulizija. Iżda fturija ta' kemm il-Gvern jinsab skomdu quddiem din l-informazzjoni ġdida, Robert Abela nnifsu konferma li għamel sarima maħal il-membri tal-Kabinett u fi kliemu stess iwieġeb huwa għalihom. Qed issaqsi lili u naturalment jiena bħala Prim Ministru wieġeb ukoll għall-bqija tal-Kabinett. U minflok ma wieġeb jekk iħossu skomdu quddiem dan l-aħħar minn sensiela ta' skandli politiċi, Abela baqa' jinsisti li ta' tweġiba lejliet u m'għandu xejn aktar xi jżid. Diġà weġibt dettaljatament il-bieraħ m'għandi xejn xi nżid jew x'nibdel ma' dak li qed il-bieraħ. Fil-verità, fl-ewwel okkażjoni minn meta ħarġet din l-informazzjoni, Abela qal lill-ġurnalisti li hu jaġixxi biss jekk itih l-informazzjoni l-Kummissarju tal-Pulizija. U dan minkejja li sissa għadu ma ta' l-ebda dettalji dwar jekk il-Kummissarju għaddilux kwalunkwe informazzjoni f'dan is-sens. Lanqas ma qal jekk dan l-iskandlu politiku li fih hu involut membru fil-Kabinett immexxi minnu kien se jiġi diskuss fil-laqgħa li bdiet ftit minuti wara. Min-naħa tagħhom il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari irrepetew li joqogħdu ma' dak li qal il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru kien diġà ċar fil-kummenti li ta' nżommu ma' dik L-opinjoni tiegħek. Grazzi. Għandek opinjoni? Mhux hekk? M'għandekx opinjoni? Hemm l-investigazzjonijiet u noqogħdu għall-investigazzjonijiet. Jiena noqgħod ma' dak li qal il-Prim Ministru, jien nemmen il-Prim Ministru. Ikolli opinjoni meta jkun hemm l-investigazzjonijiet u jsiru bis-serjetà u ma nħallu l-ħadd jindaħal jew jipprova jinfluwenza l-investigazzjonijiet. Kondu inti taħdem ma' politiku hekk? Ħammurru naħdmu. Tista' tgħid inti x'kondu taħdem ma' politiku hekk? Aħna sejrin naħdmu għal-ġid tal-poplu. Taħdem ma' politiku hekk. Jiena bħala membru tal-Kabinett ħankompli naħdem għal-ġid tal-pajjiż u nkompli naħdem biex nassigura li l-istituzzjonijiet ta' pajjiż dejjem jaħdmu sewwa. Grazzi. Jiena gburi naħdem f'dan il-Kabinett. Buri li ġew bħal Simon Kassar, Netnews.